9 ta' Ġunju, San Efrem, djaknu u duttur tal-Knisja, għex bejn is-snin 306-373. San Efrem twieled f'din is-sena fil-belt ta' Nisibli fil-Meżopotanja li dak iż-żmien kienet taħt il-ħakma tar-Rumani, illum Nusaybin fit-Turkija qrib il-fruntiera mas-Sirja. Kellu biss 7 snin meta Kostantinu ħareġ l-Editt ta' Milan, madankollu jidher li Efraim ma setax igawdi l-libertà tal-qima fil-familja għax missieru kien saċerdot pagan u kien ftit li xejn lest li jaċċetta din il-formazzjoni nisranija ta' ibnu minn ommu. Efraim kien imkeċċi mid-dar. Ta' 18-il sena sar nisrani u ma damx ma sar ħabib kbir tal-isqof ta' Nisibi, San Ġagbu, li probabbilment akkumpanjah fil-Kunċilju ta' Niċea fis-sena 325. Dak iż-żmien l-Imperu Ruman kien qed jiddajjef u kien qed jitlef ħafna artijiet lill-Persjani. Fis-sena 363 Nisibi waqgħet fidejn il-Persjani li kienu qed jippersegwitaw bil-aħrax lill-insara. Efraim li kellu madwar 57 sena ħarab flimkien ma' għad kbir ta' ansara u mar f'Edissa, illum Urfa fit-Turkija. Hemmhekk ġie ordnat djaknu minn San Basilju l-Kbir, imma ma rridx isir saċerdot. Intefa' għall-kidba. Fost kollox kiteb ħafna innijiet biex jitkantaw fil-knejjes, tant li ġie imsejjaħ l-arpa tal-Ispiritu Santu. It-tradizzjoni tfakkru bħala bniedem riġidu huwa kien ixeret it-tagħlim tal-Knisja ġenwinament imma ma kitibx il-poeżiji għal ġieħ letterarju iżda bħala mezz pastorali. Kiteb ukoll ħafna kummentarji fuq il-Bibja u ddefenda it-tagħlim nisrani kontra l-ereżija ta' żmienu. Miet f'Edissa fid-9 ta' Ġunju tas-sena 373 u l-uniku duttur tal-Knisja li kien Sirjan u San Ġustinu huma l-uniċi missirijiet tal-Knisja li ma kellhomx l-ordni tas-saċerdozju. San Efraim huwa wkoll il-poeta tal-Madonna għaliex kiteb 20 innu Marjan. Leja kellu devozzjoni u Leja kien isejjaħ bħala l-aktar splendenti mix-xemx, għaqda bejn is-sema u l-art, paċi, ferħ u saħħa tad-dinja, kuruna tal-Verġni, kollha pura, immakulata, bla taħsir, beatissima, venerabbli, onorabbli. Ta' min japprofondixxi dwar id-devozzjoni lejn Marija f'dawn iż-żminijiet bikrin tal-Knisja. Din li ġejja hija kitba ta' Patri Mario Attart, Kapuċċin, dwar Marija fil-bidu tal-Knisja. Missirijiet il-Knisja bikrija fissru r-rol teoloġiku ewlieni tal-imqazza Verġni Malija bħala l-Eva l-ġdida. X'kien l-għarfien bażiku ta' Marija bħala Eva l-ġdida fil-Knisja bikrija? Eva, l-om oriġinali tal-ħajjin kollha, kellha rwol mill-akbar importanti, għalkemm sekundarju fid-dnub ta' Adam li wassal għal waqa' traġika mill-grazzja ta' Alla. Madankollu Marija bħala l-om il-ġdida tal-ħajjin kollha hija wkoll kellha rwol importanti għalkemm sekundarju għar-rwol ta' Ġesu, Adam il-ġdid fil-fidwa u t-tiġdid tal-ħajja tal-grazzja tal-familja umana. Bilan napprezzaw iżjed dan l-iżvilupp importanti fil-Marjoloġija, ġifieri l-istudju dwar Marija, ikun interessanti jekk neżaminaw ftit dan l-għarfien dejjem jikber tar-rwol spiritwali u matern ta' Marija bħala l-Eva l-ġdida li hija l-om il-ġdida tal-ħajjin kollha fit-tisħib tagħha ma' Kristu fit-tiġdid tal-grazzja lill-familja umana. San Ġustinu Martri, l-ewwel apoloġista kbir tal-Knisja tal-bidu, jiddeskrivi lil Marija bħala verġni ubbidjenti li permezz tagħha l-umanità irċeviet il-feddej tagħha. Marija tikkuntrasta bil-kbir ma' Eva, il-verġni diżubbidjenti,
li ġabet mewt u diżubbidjenza lir-razza umana. San Irenew tal-Lyon, difensur kbir tal-Ortodossija Nisranija u għal xi wħud huwa l-ewwel Marjologu per eċċellenza, jgħid li Marija hija Eva l-ġdida li tieħu sehem ma' Ġesu Kristu fix-xogħol tal-fidwa. Bl-ubidjenza tagħha Marija issir il-kawża tal-fidwa għalina. Issir il-kawża tal-fidwa għalija u għall-umanità kollha. It-tagħlim ta' San Irenew juru biċ-ċar il-fidi u l-għarfien tal-Knisja tal-bidu lil Marija, li Marija tikkopera b'mod sħiħ u waħdieni ma' Ġesu bina, l-Adam il-ġdid, fil-fidwa tar-razza umana. Dan l-għarfien patristiku bikri tal-kooperazzjoni ta' Marija jiżviluppa fit-teoloġija aktar riċenti u speċjalizzata tal-korredenzjoni ta' Marija. San Ambroġ jissokta jiżviluppa l-għarfien ta' Eva l-ġdida għaliex jirreferi għal Marija bħala is-salvazzjoni. Huwa jikteb hekk: kien permezz ta' raġel u mara li l-ġisem kien imkeċċi mill-ġenna. Kien permezz ta' verġni li l-ġisem kien maqut ma' Alla. Eva hija msejħa ir-razza umana, imma Marija hija msejħa il-fidwa. Min-naħa tiegħu San Ġilormu b'reqqa kbira jiġbor l-għarfien patristiku kollu ta' Eva l-ġdida fl-espressjoni mimlija tifsira: mewt permezz ta' Eva, ħajja permezz ta' Marija. Ix-xhieda Nisranija tal-ewwel sekli tal-Knisja tipprovdilna wkoll eżempji ta' talb dirett lil Madonna bħala mezz ta' interċessjoni għal grazzi u l-ħarsien minn bina. Għal San Irenew Marija hija l-avukata jew l-għajnuna interċessura kemm għal Eva u kif ukoll għas-salvazzjoni tagħha. San Gregorju jipinġi lil Marija bħala dik li titlob għal dawk fid-dinja mill-post tagħha fis-sema. San Efraim, id-duttur kbir u djaknu tal-Lvant li tiegħu qed niċċelebraw il-festa llum, jindirizza direttament lill-Verġni Mqazza f'ħafna mill-ominiji Marjani. Talb dirett lil Marija huwa misjub ukoll fl-omilija tal-kbir missier il-Knisja tal-Lvant San Girgor Nazianzenu. Sal-aħħar parti tar-raba' u l-bidu tal-5 seklu għandna qatt ta' eżempji ċari ta' talb dirett lill-Omm Alla, bħal ngħidu aħna fil-kitbiet ta' San Ambroġ u kif ukoll dawk ta' San Epifanju. L-aktar talba sabiħa u qadima lill-Verġni Mbierka li hija storikament ippreservata tissejjaħ taħt il-ħarsien tiegħek. Din it-talba tmur lura għas-sena 250 wara Kristu. It-test tagħha jgħid hekk: taħt il-ħarsien tiegħek nistkennu, Omm Qaddisa ta' Alla, la twarrabx minn quddiemek it-talb li nagħmlulek fi ħtiġijietna u eħlisna dejjem minn kull tiġrib, o Verġni glorjuża u mbierka. Nagħlaq bil-kelmiet ta' Dante mill-kitba klassika La Divina Kommedja li tfisser sewwa il-qawwa tad-devozzjoni tal-Verġni Mbierka li ġiet murija fl-istorja tal-Knisja, imsejsa fuq il-verità kif imnebħa fil-Bibja u tradizzjoni apostolika. Mal-bnedmin li jmutu int għajn ta' tama ħajja, xebba, int għandin kbira u għandek tanġieħ li jekk xi ħadd ifittex il-grazzja u ma jtirx lejk xewqatu hija bħal titjira mingħajr ġwienaħ. Għax tassew Marija hija dik li ttajjarna l-koll lejn bina Ġesu. U int aċċettajt lil Marija bħala ommok u ddur lejha bħala bina binta. Talba mill-liturġija tas-Sjat. Fit-tiba tiegħek mulej, sawa fi qlubna l-Ispirtu Santu li nebbaħ lid-djaknu San Efraim biex jinseġ in-nijiet ta' tifħir fuq il-misteri tiegħek u imlieħ bil-qawwa biex jaqdi lilek waħdek. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.